Din il-ġimgħa se jkun qed jingħata bidu għal proċess ta' konsultazzjoni ma' tfal brabta mal-White Rocks sabiex ikunu tfal innifisom li jfasslu l-pjanijiet għal dan il-Park Nazzjonali. Ħabbar dan il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'attività politika mtella mill-Partit Laburista fl-Iskola taż-Żejtun bit-tema Familja b'saħħitha garanzija għall-futur. Hawn huwa semma l-Ebta Parks in Malta fil-waqt li qal li qed isir ħafna mill-Gvern fejn jidħol il-qasam ambjentali, hekk kif l-ispazji miftuħa f'pajjiżna se jkunu aktar minn dawk fil-Ġermanja u darba u nofs tad-Danimarka. Deħlin f'ġimgħa li fiha se nikkonsultaw dwar il-White Rocks, partikolarment ma' tfal tagħna. Għaliex sa qejdu li intom ma' min jekk mhux ma' tfal li se jgawdu qejdu li ma' min jekk mhux ma' tfal li se jgawdu dal-ispazji magħkom il-ġenituri u n-nanniet f'Malta isbaħ u allura hija ġimgħa li iva se ntelqu fiha l-ewwel konsultazzjoni ma' tfal. Dr. Abela aċċenna wkoll l-akbar allokazzjoni li qatt saret fil-baġit tas-sena d-dieħla, fejn qal se jkun qed jitqassam aktar ġid minn dak li kienet kapaċi toħloq b'mod sieħ l-ekonomija fi żmien il-PN. Huwa qal ukoll li se jitqassam aktar hekk kif l-ekonomija kważi triplat u spjega kif dak li Gvern Laburista se jqassam f'baġit wieħed huwa aktar milli l-Partit Nazzjonalista kien qassam fi 3 baġits. Ġejja qudiemna sena ċitanti ħafna għandna programm ta' ħidma qawwi li jinkludi fih il-bidu tar-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, ħidma biex naħdmu għall-fiduċja tagħkom ta' kuljum, ħidma li insarfuha f'kisbiet ġodda likom tlaqna ftit ta' snin ilu minn Mittidejja. Dak il-Mittidejja ittrasformaw ruħhom f'elf proposta. Dak l-elf proposta llum qegħdin jinqalbu f'elf kisba l-pajjiżna qalbna għada tħabbat fil-post it-tajjeb. Dr. Abela temba appell fl-isfond tal-maratona ġbir ta' fondi li se tittella l-ħadd li ġej mill-Partit Laburista sabiex kulħadd jingħaqad mal-Partit Laburista biex jibqa' għaddej bil-programm ta' ħidma qawwi li jinsab għaddej bih. Sena oħra inwedkom li tkun aqwa u ta' warajja terġa' aqwa għax bikom warajna kollox huwa possibbli. Bikom warajna nafu fej qegħdin u nafu fej sejrin. B'ekonomija b'saħħitha, futura l-uliedna, familji b'saħħithom, garanzija għall-futur. Grazzi.